eżempju nitkellem ħafna mal-karozza, I mean, mhux mal-karozza, ġo l-karozza. Jien naf, ngħid ħafna affarijiet ġo l-karozza. You actually speak out. Niċċekkja l-mobile jekk xi kol ma' xi ħadd. Biex ħadd ma jisimha. Imma nitkellem ħafna ġo l-karozza u ngħid kif tipo isnit nitkellem ma' xi ħadd ieħor, I mean, u fix-shower, eżempju l-mument tiegħi, isni nirrilassa isni. Ġejs, kif int? Alright, imma bis-serjetà, u naħseb li hemm bżonn li tagħmilha, kulħadd għandu bżonn jagħmilha. It feels relaxed ħafna ma titkellem li miegħek innifsek, għax fil-verità għamel. Kulħadd għalih innifsu jaħseb. I mean, mhux għax tkun egoista, imma anke f'wikkux fil-karriera, fix-xogħol, fil-ħajja normali. So I always do it for myself. Kollox, dak li nagħmlu għalija. Forsi kien hemm momenti fejn ma kontx naħseb għalija nnifsi, imma meta tibda tikber u nara l-karriera li forsi li bdejt illum u rnexxel nagħmel ngħid wow ġajjiż għamlet għadi.